Bil-programm ta' ċittadinanza b'investiment tikseb mhux biss l-aqwa riżultati ekonomiċi iżda l-aqwa nies. Dan kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-Investment Migration Forum li qed jittella f'Ġinevra. Forum bit-tema Advancing Investor Immigration and Citizenship li laqqa flimkien mexxeja minn madwar id-dinja, aġenti tal-programm taċ-ċittadinanza b'investiment, aġenziji u kumpaniji li huma interessati f'dan il-programm. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ħal opportunità u tkellem dwar l-impatt pozittiv li ħalla l-programm ta' ċittadinanza b'investiment fuq l-ekonomija Maltija. Tenna li l-programm Malti huwa approvat mill-Kummissjoni Ewropea, huwa programm trasparenti u li d-deċiżjonijiet marbuta ma' din il-programm jittieħdu minn tekniċi u mhux minn politiċi. Żied li abbażi ta' dan li Malta bniet il-programm tagħha ta' ċittadinanza b'investiment li minn kemm ilu stabbilit qed ikollu suċċess kbir. Il-valur propju ta' dan kollu li lin mill-affarijiet li nistgħu nikkalkulaw illum il-ġurnata li huwa sostanzjali fl-aħħar ta' dal-programm ħajkonna madwar 1000 miljun li huma affarijiet li nistgħu nikkalkulaw mal-ewwel li huma aktar minn kwalunkwe pereżempju fondi tal-Unjoni Ewropea illi qatt ġew f'darba waħda. Imma aktar importanti minn hekk effett organiku li ħajikber fis-soċjetà tagħna ta' nies li ħajkomplu jinvestu f'pajjiżna, ta' nies li jsiru l-istrutturi tagħhom parti minn pajjiżna u li jiswew taġid u fuq kollox xogħol ta' kwalità. Il-Prim Ministru qal li l-aqwa xenarju biex pajjiż jadotta dan il-programm huwa meta ekonomikament pajjiż ma jkollux bżonnu. Saħaq li l-iktar ħaġa li ħeġġitu biex pajjiżna jadotta dan il-programm mhux il-flus li se jiġu ġenerati fl-ekonomija, iżda li pajjiżna qed jirnexxielu jattira individwi li lesti jinvestu f'pajjiżna. Il-Prim Ministru żied jgħid li hu gburi li jmexxi pajjiż b'ekonomija ta' tkabbir ekonomiku ta' 6.3% bitielet l-inqas rata ta' qatt u b'diversi miżuri għall familji fosthom dik taċ-child care b'xejn.